Dan il-gvern jibqa' fukat fuq l-aqwa budget li qatt ġie ppreżentat, budget fejn tintnaqqas id-dipendenza soċjali fil-waqt li jsir investiment fis-soċjal. B'dan se jkun budget ieħor bla taxxi ġodda b'kontijiet stabbli u li se jsaħħaħ il-middle class fil-waqt li jaħseb fin-negozji. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kienet jiġi intervistat mill-kap tal-aħbarijiet ta' One News, Joseph Karwana. Imma nkunu qegħdin nagħmlu wkoll ir-roadmap tax-xogħol li ħajkun qed isir minn Jannar il-qudiem tas-sena d-dieħla. Għalhekk li huwa perjodu eċitanti, perjodu ta' ħafna xogħol, però perjodu li jiddetermina litteralment li nżommu il-futur tal-poplu tagħna wieħed b'saħħtu ħafna u dak li nista' niggarantixxi li se jkollna budget ieħor għal darb'oħra mingħajr l-introduzzjoni ta' xi taxxa ġdida li se nżommu l-kontijiet tal-enerġija stabbli u hemmhekk nibqgħu nagħtu serħan il-moħħ, budget soċjali, budget li se nżommu u nibqgħu insaħħu fil-middle class, budget fejn naħsbu fin-negozju wkoll, budget li naħsbu fil-poplu Malti u għawġi kollu. Meta mistoqsi dwar is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista, Robert Abela qal li l-fatt li kien hemm 5 kapijiet fi 12-il sena huwa riflessiv tal-problemi li hemm f'dan il-partit. Esprima wkoll li diżappunti hawnhekk kif iż-żewġ kandidati għal kap nazzjonalista ftaħru li votaw kontra l-emendi fl-IVF. Miżuri tant tal-qalb dan il-gvern u li tant għamlu bidla għall-aħjar fil-kwalità tal-ħajja ta' ħafna. Intant il-Prim Ministru ħabbar ukoll kif fil-ġimgħat li ġejjin il-Pawla Ħabs jibda jopera fil-massimu tiegħu. Fil-fatt il-Prim Ministru għamel ukoll elenku għal statistika maħruġa mill-Eurostat li turi kif pajjiżna jinsab fit-tieni post bl-aqwa kura medika fl-Unjoni Ewropea. Hawn Dr. Abela tkellem dwar l-importanza tal-kwalità tas-servizz anke bl-investiment li sar fatta Bereċ. Dan fl-isfond tal-investiment li sar u qed isir fost l-oħrajn f'San Vincenz de Paul, fl-Isptar Mater Dei, fl-Isptar Serent Nimamo, fil-faċilitajiet tal-hospice kif ukoll fil-kura paljattiva fid-djar. Hija binja fantastika li ħadd tkun qed tipprovdi kwantitajiet ta' kliniċi bdejna tlaqna b'soft opening li kull ma jmur qegħdin inkomplu nżiduh b'numru ta' servizzi, issa fil-ġimgħat li ġejjin nista' ngħid li l-Pawla Ħabs se jkun qed jopera fil-massimu tiegħu u għaċ-ċentru li se jkun qed jagħmel differenza kbira jekk meħtieġ ħares in-natura u l-ħsieb warajh kienet idea verament b'saħħitha. Il-Prim Ministru qal li s-saħħajja pilastru ewlieni u l-aqwa investiment biss irid ikun hemm sinerġija ma' ekonomija li trendi. Hawn Dr. Abela tkellem dwar id-differenza minn Gvern Nazzjonalista hekk kif Gvern Laburista ħa deċiżjonijiet bil-għaqal. Spjega kif dan il-qawmin ekonomiku wassal għal ta' sfidi li qed jiġu indirizzati.